Il-Partit Nazzjonalista qed jagħti tama xrid joffri l-aħjar għal pajjiżna dan quddiem gvern li falla fil-miri ambjentali. Dan kien il-messaġġ li ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet indirizzata fost l-oħrajn mill-web tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-ambjent. Se nkunu qegħdin nagħmlu l-isforzi l-almu tagħna kollha b'determinazzjoni b'impenn biex dak is-snin li tlifna fid-deċiżjonijiet li l-Gvern naqas illi jieħu illi issa bħal donnu jinsab fi stat ta' paniku u qed jipprova iġib dak li tilef issa ormai ftit tard wisq, l-Oppożizzjoni se nkunu qegħdin nagħtu tama u fil-ġimgħat li ġejjin il-poplu Malti se jkun qed jifhem aħjar x'qegħdin ngħidu meta bis-serjetà rridu nagħtu lil pajjiżna ambjent illi jixraq mhux biss lill-ġenerazzjonijiet tal-lum imma lill-ġenerazzjonijiet futuri. Robert Kutajjar qal li għandna gvern laburista li hu ineżistenti fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. Dan meta għażel li jieħu deċiżjonijiet li minnhom gawdew dawk qrib tiegħu u mhux fl-interess tal-ġid komuni. Fil-jiem li ġejjin, il-Partit Nazzjonalista se jkompli juri kemm hu proattiv u gvern alternattiv billi se jorganizza konferenza nazzjonali li għandha tgħin biex tissawwar il-politika fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mid-Deputat Nazzjonalista David Take li qal li fil-qasam ambjentali qed naraw distakk bejn l-aspirazzjonijiet tan-nies u x'għandu f'moħħu l-Gvern Laburista. U għax qata qalbu milli jilħaq il-miri ambjentali, dan il-Gvern qed juri kemm fost l-oħrajn mhux kapaċi jagħti arja diċenti lil min ibati bl-ażma. Qudiem l-isfidi ambjentali li joħloq is-settur ta' trasport, David Take wera kif il-Gvern qed juri kemm m'għandux pjan lanqas biex jaqleb il-karozzi tal-linja l-elettriku. Minnaħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista qed jimpenja ruħu li jsaħħaħ l-infrastruttura għal karozzi elettriċi. Dan bl-istess mod kif gvern ġdid nazzjonalista jara li postijiet pubbliċi u oħrajn jintużaw bl-aħjar mod għal solar farms mingħajr ma tintmess l-art agrikola. Fil-qasam tal-ambjent qegħdin naraw bl-iktar mod ċar distakk bejn l-aspirazzjonijiet tan-nies, partikolarment taż-żgħażagħ, għall-ambjent ta' pajjiżhom u x'għandu f'moħħu u x'inhu kapaċi jagħmel il-Gvern. U l-kandidat għall-elezzjoni ġenerali Janice Katkuti qalet li hu bir-raġun li 92% tal-poplu Malti wawċi u mħasseb dwar it-tibdil fil-klima la darba l-effetti se jolqtuna l-koll. Janice Katkuti qalet li s-soluzzjonijiet għandhom jibdew minna stess, bil-Gvern għandu jkun proattiv u ma jkomplix ikaxkar saqajh quddiem dawn l-isfidi. Kollox jibda minna bħala individwu. Jiena, x'nista' nagħmel jiena biex ovvjament bil-ftit tiegħi minn ħajti nibda nagħmel din il-bidla tant meħtieġa. Però mhux biss. Aktar u aktar importanti huwa żgur il-Gvern preżenti li għandu jkun proattiv għal dan it-tibdil kollu, mhux inkomplu nistennew illi naraw kif ħanamlu biex insolvu is-sitwazzjoni li qed jiġu qudiemna u li għadhom ġejjin, li jkun proattiv u ma jkomplix ikaxkar saqaħ. Katkuti temmet b'appell biex flimkien naħdmu ħalli nwaqfu dan l-isfreġu ambjentali għal ġid tal-ġenerazzjonijiet preżenti u futuri.